F'isem tal-Missier tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Għalu li biex ngħidilkom min jien, Fada Jesmine Grek, jiena minn Birkirkara, li issa qed noqrob lejn is-27 sena ta' saċerdozju u f'dawn is-27 sena ħdimt ħafna ma' tfal u żgħażagħ ġejjin minn ambjenti problematiċi ma' Salesjani u ħdimt fil-parroċċja tal-Gargur, il-parroċċja ta' Ħażebbuċ ukoll fejn qiegħed kuntent ħafna u qiegħed kanonku wkoll Birkirkara fil-kapitlu Elenjan. X'ħaj joffri l-futur ma nafx. U qiegħed kuntent hawnhekk biex nitlob magħkom dal-għodu ngħinkom titolbu. Ejjew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra lihom. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena tnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u bil-ħallejt mirjieti tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-Anġlu l-Qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-mulej Alla tagħna. U jħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Nitolbu. O Alla, l-Iben tiegħek qabel ma tela fis-sema oġbu jwiegħed l-Ispirtu Santu lill-Apostli. Għamel li kif huma rċevew kull xorta ta' doni ħalli jxerrdu t-tagħlim tas-sema hekk ukoll aħna nirċievu minn għandek id-doni tal-Ispirtu Qaddis tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li għadda ftit ta' żmien f'Antjokja, Pawlu telaq u qatt idur minn post għal ieħor fl-art tal-Galazja u ta' Friġja. Iwettaq id-dixxipli kollha. Wieħed ludi mill-Lixandra jismu Apollo wasal Efesu. Kien raġel jinqala biex jitkellem u għaref fl-Iskrittura. Kien mgħallem fit-triq tal-mulej u kien jitkellem b'ħeġġa kbira u jgħallem fuq Ġesu. Għalkemm kien jaf biss bil-magħmudija ta' Ġwanni, dan beda jitkellem bi qlubija kbira fis-sinagoga. Prixilla u Akwila semgħuh u ħaduh magħhom u fissrulu t-triq ta' Alla b'aktar reqqa. Billi juri imur Akaja, l-aħwa għamlulu l-qalb u kitbu lid-dixxipli biex jilqawh. Meta wasal hemm bis-saħħa tal-grazzja li kellu, kien ta' għajnuna kbira għal dawk li kienu jemmnu. U bil-qawwa kollha kien jagħlaq ħalq il-lut quddiem kulħadd billi jurihom mill-Iskrittura li Ġesu u l-Messija. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien Alla is-Sultan tal-art kollha. Alla is-Sultan tal-art kollha. Popli kollha ċabċbu jdejkom, għajtu bleħen ta' ferħ lil Alla, għax il-mulej l-oli u tal-biża', Sultan kbir fuq l-art kollha, flimkien Alla s-Sultan tal-art kollha. Għax Alla s-Sultan tal-art kollha għannulu bis-sena għanja sabiħa. Isaltan Alla fuq il-ġnus kollha, joqgħod Alla fuq it-tron imqaddes tiegħu, flimkien tal-art kollha. Jinġemgħu il-gbarat tal-popli mal-poplu ta' Alla ta' Abram, għax ta' Alla huma il-kapijiet tal-art u floli fuq kulħadd. Alla is-Sultan tal-art kollha.
minant il-missier u ġejt fid-dinja. Se nerġa' nħalli d-dinja u mmur għand il-missier. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: tassew ngħidilkom, kull ma titolbu lill-missieri f'ismi jagħtihulkom. Sa issa ma tlabtu xejn f'ismi, jitolbu u taqilgħu biex il-ferħ tagħkom ikun sħiħ. Dan għadtulkom bit-tixbiħat. Għad tasal is-sija meta ma nkellimkomx aktar bit-tixbiħat, imma bil-miftuħ nħabbrilkom dwar il-missier. Dakinhar intom titolbu f'ismi u ma ngħidilkomx li jien nitlob lill-missier għalikom, għax il-missier stess jħobbkom billi intom ħabbejtu lili u emmintu li jiena ġejt mingħand Alla. Ħriġt mingħand il-missier u ġejt fid-dinja. Se nerġa' nħalli d-dinja u mmur għand il-missier. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Forsi l-aktar ħaġa li tispikka f'dan il-Vanġelu huwa il-kliem ta' Ġesu li għajdilna tassew ngħidilkom, kull ma titolbu lill-missieri f'ismi jagħtihulkom. M'għandi l-ebda dubju li Ġesu qed jagħtina waħda miċwieved hawnhekk biex nifhmu kemm aktar talb u l-qawwa tiegħu. Forsi wkoll ninsew li hemm differenza kbira bejn li jiena nitlob f'isem Ġesu jew nkella li jiena nitlob f'ismi. U ħafna drabi jkollna nistqarru li nitolbu f'isimna u ma nitolbux f'isem Ġesu. X'inhi d-differenza? Id-differenza hija li meta jiena nitlob f'ismi, jiena m'iniex qiegħed ninkludi l-Kristu fil-ħajja tiegħi. Jiena m'iniex qiegħed ninkludi dak li hu Kristu fil-ħajja tiegħi f'dawk li huma d-deċiżjonijiet ta' kuljum, fil-mod kif naħseb, il-mod kif nitkellem, il-mod kif inġib ruħi. U allura tiġini naturali li jiena l-affarijiet nitlobhom f'ismi. Dak li qed jgħidilna Ġesu hawnhekk huwa differenti. Qed jgħidilna itolbu f'ismi u jingħatalkom. Lill-missier għajdulu li intom tafuni lili. Għajdulu minnu jiena Kristu fil-ħajja tagħkom. Kważi tgħidilna fakruh lill-missier li intom tiegħi. Għalhekk it-talb liturġiku kollu jsir bi Kristu Sidna. U kemm hu sabiħ li anke t-talb personali tagħna meta aħna nduru lejn il-missier ngħidulu bi Kristu Sidna għax hekk kallimna Ġesu jitolbu f'ismi lill-missier u jingħatalkom. Kemm niltaqa' ma' nies fil-ħajja tiegħi jien li jiġu fuq u jgħiduli Fader itlob għalija għax tiegħek jasal. Fi kliem ieħor tiegħek jasal u tiegħi ma jasalx. Kemm hu żbaljat. It-talb jasal mhux għax inti fader jew m'intix, jew inti qaddis jew m'intix, jew inti tgħix tajjeb jew m'intix. It-talb jasal għand il-missier skont il-kapaċità tiegħi li nara kollox mill-perspettiva ta' Kristu. Li nkun kapaċi mmur fuq il-missier u ngħidlu lill-missier jiena qiegħed nitlob f'isem ibnek. Hemmhekk il-missier jara lill-ibnu fija. Dak huwa t-talb.
Nilqaw l-istedina ta' Ġesu fl-Evanġelu u nduru lejn Alla missierna biex jisma' dawn it-talbiet li sejrin nagħmlulu fl-isem fil-fidi fl-isem Ġesu Kristu ibnu. Aħna ngħidu isma'na missier f'isem ibnek l-Għażiż. Isma'na missier f'isem ibnek l-Għażiż. Biex il-kandidati għad-djakonat u l-presbiterat jħejju ruhom b'impenn fl-istudju u l-meditazzjoni tal-kelma tiegħek li jridu jxandru lill-oħrajn. Nitolbu. Isma'na missier f'isem ibnek l-Għażiż. Biex l-Ispirtu Santu jnissel l-għaqda f'dawk il-pajjiżi fejn hemm tensjonijiet bejn popli u razzezz differenti. Nitolbu. Isma'na missier f'isem ibnek l-Għażiż. Biex ir-reliġjużi li huma konsagrati f'ħajja kontemplattiva jidħlu quddiemek mulej għal ħtiġijiet tad-dinja. Nitolbu. Isma'na missier f'isem ibnek l-Għażiż. Biex aħna nitalmu nitolbu kif jgħidilna ibnek Ġesu li jħeġġiġna nduru lejk, missier, fidi, f'isem qaddis tiegħu. Nitolbu. Isma'na missier f'isem ibnek l-Għażiż. Fiskit ta' qalbna nagħmlu t-talb personali tagħna. O Alla, int missier tagħna u aħna l-membri tal-familja tiegħek. Iftaħ l-imħuħ tagħna biex nagħtu widen għall-kelma ta' ibnek l-Għażiż u għatina qalb kbira li fiha jitlob l-Ispirtu qaddis tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-missi li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tiba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' dejjem quddiemek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej. Tajjeb u taġġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferqa akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu, il-ħaruf tal-għajt tagħna. U qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi. Ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf. U reġa' tagħna l-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għajt, imxerret ma' kullum kien fid-dinja, il-bnedmin kollha jintlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli
jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jtennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex jisiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-raħibati ħal ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, taħ id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha l-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek. Nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rrodulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed, lilna li neħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha, żomma fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-isqfijiet tagħna Charles u Joseph u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. U daħħalhom quddiemek mulej fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ma' żewġha San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu flimkien kif għallibna u ridna nagħmlu l-ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sema anke fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna, nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u fil-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex nkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġġa tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu let l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, natikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha,
int li tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi lil xulxin. Paċi magħkom. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħid nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu Ġesu. Dan hu l-ħaruf talla li jneħħid nubiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tiegħu. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Ħadna Mulej id-don tas-sagrament imqaddes. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibna kornalna nagħmluh b'tifkira tiegħu jkun jiswilna biex nikbru fl-imħabba. Bi Kristus Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Jiberikkom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben, l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku l-Mulej. Inroddu ħajr lill-Alla.
Il-barka twassalna fit-tmiem il-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċiddijoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċiddijoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċiddijoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Fl-isem tal-Missier, tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna, isma' t-talb tagħna, eħlessejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina l-inti omna, għalik isma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna. Eħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment il-dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw, nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja ta' meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int fis-sema anke fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru lil-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazz int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazz int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazz int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazz int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazz int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazz int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazz int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazz int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazz int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazz int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier,
lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment il dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni posta misteru minn tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżżur l-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int fis-sema anke fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier l-Iben l-Ispiritu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santissima, urina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina u rrid jkun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk li għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. U nikkonsidraw, nikkontemplaw fit-tielet post ta' misteru ta' meta Sidna Ġesu Kristu twilet fl-ar ta' Betlem. Issirna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int fis-sema anke fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek
Ibbirk inti fost in-nisa mbarak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina l-inti jomna, għalik isma t-talb tagħna. Ġesu twilet għalina rrid ikun l-iben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. U nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba' posta misteru ta' meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int fis-sema anke fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa. Imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek imbirk inti fost in-nisa imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marja Santisma, urina li inti jomna, għalik jisma t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun l-iben tiegħek bħalna. U Ġesu tiegħi aħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment il-dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. U nikkonsidraw fil-ħames u l-aħħar post ta' misteru
Meta sitna Marija u San Giuseppe tilfu l-Ġesu, wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Issirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek jkun li trid int fis-sama anke fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrina d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Marija Santissima, urina l-inti omna li kismat talb tagħna. Ġesu twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħek aħfrinna d-nubitna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erbeħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn ta' ħnina tiegħek. Slima lik, Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħelwa u tama tagħna, slima lik li lek ngħidu, għaliex aħna t-turfnati u li teba, li tnidu, nibku, nolfqu f'dan għal-witt ta' dmur. Ejja mela avukata tagħna, daw għallejna dawk l-għajnej tiegħek u tal-ħnina, u rina wara dan it-turfnament il-Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek, u ħanina, u pija, u ħelwa, Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa. Missina li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int fis-sama anke fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, ammen. Slima lik, Marija, bil-grazzi int mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa, imbierak il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, ammen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, ammen. Għall-erweħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistriħu fis-sliem, ammen. għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistriħu fis-sliem, ammen. għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistriħu fis-sliem. ammen. Litanija. Mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spirtu qaddis Alla, ħenna lina,
Trinità qaddisa Alla wieħed. ħenna lina, Imqazza Marija. itlob għalina, Imqazza Omm Alla. itlob għalina, Imqazza Xebba tax-Xebbiet. itlob għalina, Omm ta' Kristu. itlob għalina, Omm il-Knisja. itlob għalina, Omm tal-ħnina. itlob għalina, Omm tal-grazzja tal-Alla. itlob għalina, Omm Xebba. itlob għalina, Omm it-tama. itlob għalina, Omm li żjed safja. itlob għalina, Omm li żjed nadifa. itlob għalina, Omm bla teba. itlob għalina, Omm li tistħoq l-imħabba. itlob għalina, Omm tal-aġeb. itlob għalina, Omm tal-parir it-tajjeb. itlob għalina, Omm ta' min ħalaqna. itlob għalina, Omm ta' min salvana. itlob għalina, Xebba kollok għaqal. itlob għalina, Xebba li tistoq kull qima. itlob għalina, Xebba li tistoq kull foħrija. itlob għalina, Xebba kollok seta. itlob għalina, Xebba kollok ħnina. itlob għalina, Xebba dejjem marbuta malla. itlob għalina, Mera ta' qdusija. itlob għalina, Tron tal-erf. itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna. itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu. itlob għalina, Amara ta' kull grazzja. itlob għalina, Amara ta' kull tiba. itlob għalina, Warda mistika. itlob għalina, Torri ta' David. itlob għalina, Torri ta' Lavorju. itlob għalina, Dar ta' Deb. itlob għalina, Arka tar-rab tal-ġdida. itlob għalina, Bib tas-sema. itlob għalina, Kewba ta' filgħodu. itlob għalina, Saħħa tal-morda. itlob għalina, Ken tal-midimbin. itlob għalina, Faraġġ tal-imniktin. itlob għalina, Faraġġ tal-emigranti. itlob għalina, Għajnuna tal-insara. itlob għalina, Sultana tal-anġli. itlob għalina, Sultana tal-patriarki. itlob għalina, Sultana tal-profeti. itlob għalina, Sultana tal-apostli. itlob għalina, Sultana tal-martri. itlob għalina, Sultana tal-konfessuri. itlob għalina, Sultana tal-verġni. itlob għalina, Sultana tal-qaddisin kollha. itlob għalina, Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba. itlob għalina, Sultana mtella s-sema. itlob għalina, Sultana tar-Rużarju mqaddes. itlob għalina, Sultana tal-familja. itlob għalina, Sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. aħfrilna nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. ismana nitolbuk mulej, Ħaruf talla li tneħħid nubit tad-dinja. ħenna lina, Itlob għalina qaddisom Alla. biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijak mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem s-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjon ta' tal-mqazza u glorjuża Marija, dejjem verġni, nkunu meħlusin midwejjaq tissa u ngawdu l-lena ta' dejjem bi Kristus Sidna. Amen. Talba l-San Miki l-Arkanġlu. San Miki l-Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerraw fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba l-San Ġusepp, slim għalik ħarris tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċa tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Ġuseppi, kum missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Bastian Martri, itlob għalina, San Turrocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publio, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla għalina.
nitolbu. O Alla, li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina blajda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek li sem għaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirek il-qalb għaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Alla Marija Santisma, imbirka l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli għad-dissin kollha